L-Aġenzija Heritage Malta għadha kif ħarġet is-sejħa kemm lokali kif ukoll internazzjonali għal direttur artistiku tat-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale d'Art li se jkun qed jittella bejn Marzu u Mejju tal-2026 bl-applikanti li għandhom ċans sa 23 ta' Settembru li ġej. Tħabbar ukoll li tħejjiet għal dan il-Festival Internazzjonali tal-Arti Kontemporanja fis-siti u l-mużewijiet tal-Aġenzija diġà bdew. L-edizzjoni inawgurali tal-Malta Biennale d'Art li saret din is-sena bejn Marzu u Mejju li għaddew taħt il-patroċinju tal-UNESCO u tal-President ta' Malta intlaqet b'tifħir anke mill-midja internazzjonali u siti magħrufin għall-arti. Iż-żmien magħżul għall-festival offra esperjenza unika kemm għall-Maltin kif ukoll għall-barranin fostna. Kif ġie notat fir-rapporti internazzjonali li ddeskrivew is-siti storiċi fil-wirja bħala spettakolari waqt li l-Biennale kompla jservi ta' vetrina għal patrimonju rik li jumoni bih pajjiżna bħala waħda mill-aqwa destinazzjonijiet għal din is-sena. Mario Kutajjar, Chairman ta' Heritage Malta u President tal-Malta Biennale d'Art, saħaq li permezz tal-arti kontemporanja li jġib miegħu il-festival, il-mużewijiet ma jibqgħux biżbinijiet li jitkellmu dwar il-bieraħ. Wara l-ħatra ta' Direttur Artistiku tal-Malta Biennale d'Art 2026 u karigi oħrajn li s-sejħiet tal-jom se jkunu qed jinħarġu fi żmien li ġej, se tkun qed inħareġ sejħa internazzjonali għal proposti artistiċi. It-tema tat-tieni edizzjoni se tkun qed titħabbar propju qabel din is-sejħa.